B'investiment ta' iktar minn €1,250,000 qed isiru 11 il-proġett ta' riċerka u innovazzjoni fl-oqsma tal-enerġija u tal-ilma. Permezz ta' dawn il-proġetti qed jinstabu soluzzjonijiet għal sfidi u sitwazzjonijiet li jiffaċċja pajjiżna. Fl-ewwel u t-tieni sejħa għal proġetti l-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma permezz ta' din l-iskema fir-riċerka u l-innovazzjoni tat medja ta' iżjed minn €100,000 lil kull proġett. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni Kejta Zopparditanti. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet tħabbret it-tielet sejħa fejn l-applikanti jistgħu japplikaw għal massimu ta' €200,000 għal kull proġett. Dawn il-proġetti għandhom jindirizzaw oqsma li jgħinu favur aktar sostenibilità. Fil-fatt, fost oħrajn, hemm proġetti fuq panelli fotovoltaiċi u ħażna tal-batteriji u sistemi ta' konservazzjoni tal-ilma fl-agrikoltura. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif huwa ta' sodisfazzjon li l-Gvern jgħin riċerkaturi sabiex jaħdmu favur bidliet sostenibbli. Irridu nkunu aktar ambizzjużi sew fejn jidħlu soluzzjonijiet għall-enerġija alternattiva u anki fejn ikollna soluzzjonijiet għall-konservazzjoni tal-ilma. U biex inkunu aktar ambizzjużi għandna bżonn soluzzjonijiet innovattivi u hawnhekk fejn tidħol ir-riċerka u l-innovazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari Kejta Zopparditanti ħeġġeġ lis-setturi pubbliċi u privati sabiex jieħdu sehem f'din is-sejħa sabiex jiġu żviluppati proġetti li jtejbu l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija u tal-ilma. Ir-riċerka huwa dak l-istadju fejn isir l-istudju, l-investigazzjoni, l-analiżi fejn imbagħad ir-riżultat tar-riċerka toħroġ l-innovazzjoni, prodotti, servizzi, proċessi li jkomplu jagħmlulna l-ħajja tagħna iktar aħjar fejn isiru iktar effiċjenti u produttivi u proprju llum assistejna għal din it-tnedija f'waħda mill-prijoritajiet tal-Gvern li huwa l-użu responsabbli tal-enerġija u l-ilma.